Fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena l-Gvern kellu surplus fil-finanzi tiegħu ta' ftit aktar minn 56.4 miljun euro. Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dwar il-Fond Konsolidat li jirreġistra dħul u l-infiq tal-Gvern juru li bejn Jannar u Settembru dħul tal-Gvern żdied b'aktar minn 346.7 miljun meta mqabbel mal-istess 9 xhur tas-sena li għaddiet. Fl-istess perjodu defqa tal-Gvern żdiedet b'aktar minn 226.6 miljuni. L-NSO qal li meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet, il-kaxxi ta' Malta rreġistrat bidla pożittiva ta' aktar minn 120 miljun euro. Dan wara li fl-istess perjodu s-sena li għaddiet, il-Gvern kellu deficit ta' 63.6 miljun. Minkejja li l-Gvern kompla naqqas it-taxxi diretti u indiretti, l-Uffiċċju tal-Istatistika qal li żieda ta' kważi 13% fit-dħul tal-Gvern kienet riżultat fost oħrajn ta' żidiet mill-income tax ta' 83.4 miljun, mill-VAT ta' 78.5 biljun, mill-bolla ta' 48.3 biljun u anke mill-lotjiet. Fl-istess waqt l-istatistika turi wkoll il-Gvern baqi jikkontrolla d-defqa tiegħu. Matul l-ewwel 9 xhur tas-sena l-infiq tal-Gvern kien jammonta l żieda ta' 226.6 miljun jew 8.6%. B'reazzjoni għal din l-istatistika l-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna fisser dawn iċ-ċifri bħala inkoraġġanti. Fisser bħala suċċessi titjib konsistenti fil-kaxxa ta' Malta matul din is-sena meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. Qal li wirja finanzjarja l-ewwel 9 xhur tas-sena hija aħjar minn dik imbassra fil-baġit tal-istess perjodu u sostna l dan jawgura tajjeb għar-riżultat finali fit-tmiem is-sena.